Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nirringrazzjakom tal-li f'din il-lejla xitwija sibtu l-ħin li niltaqgħu hawnhekk biex ngħidu grazzi lil Mulej ta' dak kollu li għamel magħkom u nirringrazzjawh ukoll tal-li eżi studenti wasaltu f'dan il-moment importanti fil-ħajja tagħkom. San George Preka kellu din l-espressjoni qasira u feliċi: grazzi Sinjur Alla, aħfirli Sinjur Alla. U għalhekk b'sens ta' fiduċja fil-ħnina tal-Mulej ejjew narfu ħtijietna u bekk nitħejjew biex niċċelebraw dan il-mument ta' ringrazzjament, din l-Ewkaristija. Għal dawk il-momenti li ma kooperajniex biżżejjed ma' min inti Mulej tajtna biex igwidajna fil-ħajja. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Għal dawk l-okkażjonijiet fejn it-tajjeb kien ċar qudiemna iżda webisna rasna u għamilna għażla oħra. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Għal meta nsejna li meta qedtilna nħobbu l dawk ta' madwarna, aħna nqasna minn rispett lil xi ħadd. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek Mulej il-qatt talb tagħna. U fit-tjubitek għajna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt iżjed ma nitnizzu bit-taħsir tal-imoddi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Qatt toħroġ ferra mit-zokk ta' Ġese, qatt tinbet rimja minn l-eruq. Fuqu jistrieħ l-Ispirtu tal-Mulej, l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tal-erf u l-biża' tal-Mulej u l-għaxqa tiegħu fil-biża' tal-Mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejkin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa l-fqajrin tal-art. Jsewwat il-kifra bix-xettur ta' fombu u b'nifs xuftejh joqtol il-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jirfa' flimkien mal-oġol u l-ferħ lill-jum. Daqsxejn ta' tfajjel jisuqhom, il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-ferħ tagħhom flimkien jistrieħu. L-iljum bħal gendus jiekol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serf. U t-tifel miftum jiddaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas sara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-għarfien tal-Mulej bħalma baħar u miksi bl-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġese jieqaf bħala sinjal għall popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu jkun imsebħa il-kelma tal-Mulej. San responsorjali, tħaddar fiemu l-ġustizzja u s-slim għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u s-slim għal dejjem ta' dejjem. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Ngħidu flimkien. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u s-slim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u s-slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isalta minn baħar sa baħar
u mixmara satru fl-art. Ngħidu flimkien. Tħaddar fihom il-ġustizzja u s-sliem għal dejjem ta' dejjem. Għaxu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Tħaddar fihom il-ġustizzja u s-sliem għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbir kull ġlus kollha tal-art, il-poplu kollha jsejħulu ħini. Tħaddar fihom il-ġustizzja U s-sliem għal dejjem ta' dejjem. Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħlief il-missier, lanqas minnu l-missier ħlief liben u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Imbagħad dar lej id-dixxipli u qal lilhom waħedhom: Ħenjin l-għajnej li raraw dak li qed taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qed tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lil Permettu li naqsam xi ftit ħsibijiet osra ispirati mill-kelma ta' Alla li għadna kemm smajna u anke mill-okkażjoni li ġabritna hawn. L-ewwel nett nixtieq nawgura ħafna u bil-qalb lill-istudenti kollha li spiċċaw b'suċċess l-istudji tagħhom u li ġew illum hawnhekk biex jirringrazzjaw il-mulej. Nirringrazzja anke lill-istaff, nirringrazzja lilek Eċċellenza tal-preżenza tiegħek ukoll, mhux biss hija onur għalina ma ta' ferħ kbir li nilqgħuk f'din il-Knisja Katedrali u fir-rwol li qed tirrappreżenta r-Repubblika ta' Malta. Jekk aħna nħarsu lejn l-ewwel qari li għadna kemm smajna mill-Iżajija, nindunaw li b'mod poetiku ħafna il-profeta jippreżenta utopija li hija paradossali u fit-termini tagħna impossibbli. Għaliex biex jenfasizza il-paċi li se jġib il-Messija, jaqbad elementi kontradittorji u antagonistiċi u jirrikonċiljhom il-leopard u l-ħaruf, il-lifa u t-tifel żgħir. Għadna il-kol kemm aħna xukjati
bl-inċident tal-attwalità fejn tifel ta' 3 snin ġie aggredit minn tigra. U din l-immaġini li mhijiex ta' fantaxjenza tispjegalna kemm hu paradossali il-kliem tal-profeta għaliex anke f'ambjent li suppost huwa idilliku il-leopard jibqa' leopard u t-tigra tibqa' tigra. U t-tarbija tibqa' bla difiża. U allura din l-enfasi poetika fuq daw il-kontrasti li jiġu rikonċiljati iġġalna naħsbu ftit fuq kemm radikali il-paċi li jrid jintroduċi il-Messija li l-komunità nisranija taraf f'Ġesu ta' Nazaret. Jista' qatt għax aħna nibqgħu nagħmlu l-mistoqsija, jista' qatt tassew jasal mument jkun hemm realtà fejn il-ħaruf jgħix mal-leopard u jibqa' ħaj għax aqqas ħmar ma kellu dix-xorti għaġġi żbranat mill-iljuni il-ġimgħa li għaddiet f'Malta. Imma xi tfisser din iġbija daqshekk qawwija? L-ewwel nett hija sfida. Sfida lina biex nibqgħu nittamaw fl-umanità. Aħna qegħdin ngħixu f'kontinent u f'baħar Mediterran li huwa ta' sfida terroristika mingħajr preċedenti. U l-ewwel istint tagħna u aħna nirriġettaw kull utopija jew kull profezija li tgħidilna li r-rikonċiljazzjoni hija possibbli. Ħafna minna kultant jiġu fit-tentazzjoni li meta jisemgħu kliem ta' dialogu u ta' rikonċiljazzjoni jgħidu ma dan huwa il-kliem ta' dajjef li ma jafx x'inhi r-realtà. Il-kelma ta' Alla llum tisfidana biex nemmnu fl-aspirazzjonijiet ta' paċi u ta' rikonċiljazzjoni l-iżjed fondamentali li hemm fil-qalb tagħna. Jiena tinkellem lin-nies tat-teknika, tal-arti u tax-xjenza. Nies li minħabba l-formazzjoni tagħkom ġustament l-ewwel atteġġjament quddiem ir-realtà hija l-mistoqsija. Huwa sinjal ta' intelligenza u tat-dinjità veru tal-bniedem. Anke Marija u tilqa il-messaġġ tal-Anġlu tilqgħu l-ewwel b'mistoqsija. Kif jista' jkun dan? Kif ikun dan? U din hija mistoqsija li tikkumpanjana f'kull mument ta' dan l-avvent li għadna kemm bdejna. Quddiem il-misteru ta' liben ta' Alla li jsir bniedem, aħna ta' bnedmin ngħidu kif ikun dan. Quddiem Alla li jsir wieħed minna nistaqsu imma kif jista' jkun dan? Jiena allura irrid insellem mhux biss l-intelligenza tagħkom, imma wkoll is-sistema edukattiv tagħna li jpoġġilna fil-mixja ta' ħajjitna ħafna domandi. U jiena nistaqsi lil nnifsi x'risposta nista' noffri. L-ewwel nett hija risposta li tirrispetta ir-raġuni tal-bniedem. Il-proposta ta' Ġesu mhijiex proposta li tbellaħħa bħalma tbella ir-ros bil-labra. Imma proposta
li tirrispetta l-intelligenza u l-libertà ta' bniedem. Nixtieq qudiemkom nies tat-teknika tal-arti u tax-xjenza. Nitlob maħfra ta' kemm il-darba aħna u nippreżentaw il-proposta ta' Ġesu ipprovajna inbellow ir-ros bil-labra. U ma rispettajniex l-intelligenza u l-libertà tal-bniedem. Imma maħniex hawn biex naqtgħu qalbna mill-proposta ta' Ġesu. Dik li jkun għalina Emmanuel u Salvatur. Iż-żewġ ismijiet tiegħu. Emmanuel tfisser Alla-mana u dik huwa l-għaġġ kbir tal-mulej li jkun magħna. Jismu wkoll Ġesu, Alla jsalva. Jixtieq jilliberana minn kull jasar biex aħna ngawdu ħajjitna hawnhekk u jkollna għalina nfusna u għal min inħobbu l-iżjed u għal kulħadd destin sabiħ fl-eternità. Nikkonkludi billi nerġa' nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom hawn. Se tibdew fażi oħra fil-ħajja tagħkom. Min l-approfondiment fir-riċerka, min ħajja ta' xogħol. Nissuġġerilkom żewġ attributi u virtujiet. Is-sens ta' responsabilità lejn is-soċjetà u l-onestà magħkom infuskom. Dak li ħadtu u dak li hu fikom qisu li jkun ta' servizz għal ġid komuni. Kunu wkoll onesti magħkom infuskom. Skopru il-ġid li l-mulej poġġa fil-qalb tagħkom, il-ħolm li bih qiegħed jistedinkom għal affarijiet kbar. U taqtu qalbkom qatt. Il-mulej jibierek il-ħolm sabiħ tagħkom u jagħmlu realtà għal ġid tal-umanità. Il-qudiesa ta' ringrazzjament l-Alla għal kisbiet li għamlu l-istudenti tal-Emcast dan iż-żmien ta' tħejjija għal festa tal-Milied. Nitolbu l-Alla jqawwi fina l-fidi fih biex naraw lilu fis-sinjali tal-preżenza tiegħu madwarna, kif ukoll biex naraw fil-fqir, fil-vulnerabbli u l-batut li jogħġbu ipoġġilna fit-triqietna. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek f'dan iż-żmien tal-Avvent waqt li qiegħed fakkarna li jien ġej biex issalvana u li hemm bżonn nippreparaw ruħna biex inkunu nistgħu nilqgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku, għall Arċisqof tagħna Charles u għar-rajja kollha tal-Knisja tiegħek. Għatihom saħħa, erf u imħabba, ħalli jarfu tajjeb il-bżonnijiet tal-poplu tiegħek u jaħdmu sfiq biex isostnuh f'dak kollu li jitlob is-sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-preżenza tal-Aġent, President ta' Repubblika u tal-awtoritajiet tal-Kulleġġ fil-Qudiesa tħeġġiġna biex nitolbu għad-don tal-erf għal dawk kollha li jeżerċitaw is-servizz tal-awtorità f'pajjiżna u madwarna.
Nitolbu għalihom biex bil-grazzja tiegħek mulej jarfu jmexxu lil min hu żgħir biex jikber dejjem fil-għerf, fis-saħħa u fil-qdusija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej id-don tal-fidi biex nemnu li inti dejjem l-istismana inti li għandek il-qawwa li tġib il-bidla għall-aħjar f'ħajjitna u fil-ħajja ta' dawk kollha li aħna nozzu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nitolbuk mulej għall-istudenti li qed jiggradwaw mill-Lemcast. Għatihom il-grazzja li jkunu fis-soċjetà dawk li kien jixtiequ li jkunu San Juan Bosco, ċittadini onesti u nsara tajbin, biex permezz tax-xogħol u l-ħiliet tagħhom flimkien jibnu soċjetà li tixraq għalina l-koll għall-familji tagħna u għal dawk kollha li qed iridu jiġu warajna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Alla missier tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u imlina bil-grazzja tiegħek. Sabiex nitħeġġu għal dak kollu li hu tajjeb u nibnu fuq il-kisbiet tagħna ħalli miegħek u ma' dawk ta' madwarna inkomplu nibnu soċjetà fuq l-ogħla valuri nsara. Dan nitolbuh bi Kristu Sina. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek u ilqat tal-pum li hu s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna int fil-ħina tiegħek bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sina.
U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li intejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kop tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex binraj ħibati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Xerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, speċjalment dawk tal-familji tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawr tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqadsa Malla Marija, mal-Rus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Bosco mal-qaddisin kollha li għexu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dinna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għart lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn ġnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru, tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. U le, mandkomx għalfejn tpoġġu bil-qiegħda. Tiegħi huwa ringrazzjament sempliċi imma mill-qalb. L-ewwel net il-Monsignor Arċisqof Charles Cicluna tal-li jogħġbu jiġi jippresjedi din iċ-ċelebrazzjoni u lill-Aġent President tar-Repubblika Dolores Cristina u l-awtoritajiet tal-MCAST b'mod partikolari għaliex flimkien irridu nieħdu ħsieb il-bniedem kollu minn ġewwa u minn barra. U min għandu responsabilità fil-pajjiż, fis-soċjetà, fil-Knisja, dak huwa li jipprova jagħmel mill-qrib biex vera. Ma nistgħux ma nirringrazzjawx però wkoll fisem naħseb anke kemm l-MCAST, manka fisem l-istudenti, lill-eżiż ġenituri taż-żgħażagħ tagħna, illi fidejkom hija responsabilità primarja għall-edukazzjoni tal-ulietu ġvera. Dak kollu li intom tagħmlu għal uliedkom huwa żgur mhuwiex moħħli imma jiġi apprezzat aktar ma jgħaddi ż-żmien. Fl-aħħar nett kelma żgħira lill-istudenti nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom, dawk minnkom illi ġew hawnhekk, dawk minnkom illi għenu, dawk minnkom illi matul is-sena taw ħilithom mhux matul waħda, sena waħda, matul is-snin kollha li lkom fil-kulleġġ għamiltu ħilitkom biex il-kulleġġ u s-soċjetà ikunu aħjar illum milli kienu l-bieraħ. Jalla dan tkomplu tagħmluh intom flimkien mal-eżiż ġenituri tagħkom, l-għalliema, l-amministrazzjoni, l-awtoritajiet kollha tal-pajjiż u tal-Knisja biex għada pitada is-soċjetà u l-Knisja tkun aħjar milli nsibuha u milli sibniha illum. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U awguri tassew mill-qalb, proset lil kulħadd.